il-buzzword l-aħħar snin Malta kienet li tkun pozittiv u pozittiva. Imma f'terminu ta' fat loss, toning, etc. Kif se jgħinek? Mela, da kulħadd ħajgħaddi minn affarijiet li huma diffiċli. Iġifieri, per eżempju, ħanaddu minn perjodi illi jiena nħossni ma nistax nitlef iktar biss. Ħanħossni ma nistax nittonja iktar. U faċli hemmhekk nibdew naqtaw qalbna u ngħidu u mela hi, ħanerġa' mura l-ħajja l-antika, nerġa' nibda nikol, nerġa' nibda nagħmel, etc. Hemmhekk bla dubju nkunu tħanna fi stat medjokri, fi stat ta' apatija, fi stat illi qisu qed inħossuna li nagħmlu x'tagħmlu ma nistgħux ninbidlu. Li tkun pożittiv ifisser. Illi inti tifhem u taċċetta, illi minkejja fejn qiegħda llum, l-affarijiet se jinbidlu. Illi inti dejjem tajt isma' forsi daw il-ħsibijiet, daw il-problemi li jista' qas ikollhom x'jaqsmu xejn mal-fitness ta' biex niftehmu. Imma di s-situazzjoni li qiegħda fija ħadd jinbidel. Ma nafx meta eżatt, imma naf li ħadd inbidel żgur. U naf li ħadd inbidel għax jiena se nieħu azzjoni. Mela meta inti weħed fil-weight, jew weħed fit-toning, jew weħed mill-inċis, x'għandek tagħmel? Number one staqsilek innifsek, qed nagħmel l-effort il-massimu possibbli tgħidu li massimu x'jiġifieri inqumu norqod il-ġim? Le. Għalina l-massimu huwa li inti idealment erba' darbit fil-ġimgħa, però tal-inqas klieta. Tagħmel nofsija intensiva workout illi fija tħaddem ġismek kollu, inkluż il-qalb u l-muscles kollha li għandek. U li apparti minn hekk, minn kull 10 tikliet, 8 minnhom tara li qed timxi ma' pjan li għamlitlek jew għamillek in-nutritionist jew dietitian tiegħek. Dik importanti ħafna ħafna. Li tkun pożittiva jfisser ukoll illi inti jekk dawn l-affarijiet qed tagħmilhom sew, tfittex l-għajnuna. Tistaqsi, titkellem biex tara x'hemm bżonn illi forsi jinbidel. Għax avolja forsi dak kien pjana tarik, forsi wasal iż-żmien ta' bidla. Tajjeb, mela. Il-famużi outside the workout activities. Li inti tkun pożittiva miegħek innifsek u għal ta' madwarek illi forsi twassilha dal-messaġġ li qed inwassallek jiena. By the way, minn minnkom qed jarana, nixtieq illi jagħmlulna like jew jagħmlulna love jekk jaqblu mal-fatt illi li tkun pożittiv. Jew pożittiva, ħanejnek tasal aktar, ħajjejnek tasal iktar bigrinta u b'kuraġġ. U minn minna wkoll jaqbel illi jekk int ħad inkoraġġi xilta madwarek, anka awtomatikament ħad tkun qed tgħinilek innifsek, ħanitlobkom tikkummentaw ukoll, jew forsi again, tagħmlu xi like jew xi love. Grazzi, anyway, ħanġi lura hawn. Mela x'inhu ma' outside the workout activities? Kemm hu rakkomandat? Illi inti fil-klikka ta' ħbib tiegħek, forsi kollegi tax-xogħol, forsi familjari. Tagħmlu affarijiet flimkien illi mhux biss huma ta' exercise, mela intom mhux biss pereżempju tiltaqgħu fl-istudio flimkien, però toħorġu koppji, tmorru pereżempju bit-tfal xi sinema, tmorru x'imkien jien naf xi baħar, naf li ħafna minnkom tibżgħu mill-baħar peress illi qatt m'għandkomx dak il-figer li s'issa tixtiequ, imma fimtuħ il-kunċett. Iktar ma tibbondjaw ma' dawk il-persuni li intom tagħmlu l-exercise, iktar hemm ċans li tgħinu lil xulxin biex taslu. Għax dawn l-affarijiet, dawn il-challenges huma ta' inti kontra inti kif kont qabel. M'intix inti kontra ta' madwarek, hija illi inti twassalilek innifsek il-qudiem u hawnhekk fejn nixtieq nasal l-slide imis. Waħda mill-iktar frażijiet tal-Bibja li toġobni issa ħajdilkom strejta jiena mhux wert li nħobb naqra l-Bibja, mhux għax fija xi ħaġa ħażina, anzi, nemmen li fija ħafna ġejti ma mhux wert li qrajta ħajdilkom straight away, ħa nistqar magħkom. Imma saying li joġobni huwa ta' meta Ġesu kien qalilhom, nispera li kien Ġesu insomma, ma mhux inħawaġ xi waħda jkun hawn xi ħadd illi jikkritikani fuq din ħaġa. Anyway, naħseb li kien Ġesu. Illi kien qalilhom dak li tagħmel fost l-inqas fost ħuti tkunu qed tagħmluh miegħi. Issa, dik bid-dinja xi ftit. Jiena għedtek, dak li tagħmel ma fost l-inqas fost ħuti, tkun qed tagħmlu miegħi le sewwa, l-istess ħaġa ktibtilkom hawn, skużani. Li provajt ngħid huwa dan. Illi jekk aħna nitlu fiż-żarbun anke ta' ħadd ieħor, jekk aħna ngħidu isma dik il-persuna miskina għadha tibda. Fejn jidħol ix-xaħam, fejn jidħol it-toning, ħanejna, ħanagħmilha kuraġġ. Għax naf kif kont jien dak iż-żmien, naf li dak iż-żmien kont naqta' qalbi, kont nara kollox bit-tqil. Bittuħ tal-ħam li kien qabadni l-ewwel jum ej rid timmut u ma ridx immur iktar. Mela ħanagħmilha kelma ta' kuraġġ, għax naf kemm nista' nagħmel ġid. U jekk intom iddaħlu f'moħħkom li dak li qed tagħmel ma' dik il-persuna tkun qed tagħmlu ma' Ġesu, tkun qed tagħmlu ma' min inti tadura, jista' jkun kwalunkwe reliġjoni li inti għandek,
għax il-fitness ma tħares lej kulur tal-ġilda, jew gender, jew orientation, jew religion, tajjeb, tkun qed tagħmlu wkoll miegħek innifsek. Għax what goes around, comes around. U fuq dik għandik ċans taħseb illum. Jiena, kif nista' ngħid lil-ħadd ieħor, b'tali mod illi egoistikament naf li ġej lura b'xi mod jew ieħor. Għax forsi ma jiġix lura minn għandik l-istess persuna, però b'xi mod jew ieħor ħajjiġi għandek u jiġi għandek bil-gżuż. Niltaqgħu.